Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia insista fil-qorti biex il-Ministru Konrad Mizzi jitla' jixed fil-kawża tal-Vitals. Dan wara li l-qorti ħarket lil Mizzi b'disprezz lejn il-qorti. Bekk il-Ministru Mizzi kellu jitla' mill-laqgħa tal-Kabinett biex imur il-qorti ħalli bil-forsi jagħti x-xhieda tiegħu. Spjega dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia f'kummenti lil mezzi tax-xandir wara li ħareġ mill-qorti hekk kif komplit il-kawża li kien fetaħ huwa stess sabiex il-kuntratt li bih l-isparijiet f'pajjiżna jingħataw lill-privat jiġi dikjarat nul u l-isparijiet jerġgħu jmorru lura għand il-poplu. Aħna insistejna illi jitla u jitla illum wara li l-qorti ħarkitu b'disprezz tal-qorti u kellu jitlaq mill-kabinett u jitla il-qorti biex jagħti x-xhieda tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia qal li bi-gvern qed jikrolla anke quddiem Qrati, il-Ministru Konrad Mizzi mhux kapaċi jwieġeb u mhux kapaċi jħares l-interess tal-poplu. Dan il-gvern illi qed jikrolla, dan il-gvern illi ma baqax istituzzjoni waħda illi għadha b'saħħitha illum il-ġurnata anke quddiem il-Qrati tagħna mhux kapaċi jwieġeb f'isem ir-responsabilità u l-ġurament tal-ħalfa li ħa versu l-poplu Malti u għawċi kollu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia kompla jgħid li Konrad Mizzi ipprova jaħrab minn fuq il-pedana tax-xhieda. Dalgħodu għal darb'oħra, il-Ministru Konrad Mizzi ipprova jaħrab minn fuq il-pedana tax-xhud. Aħna insistejna illi jitla u jitla illum. Fil-qorti tax-xhieda tiegħu wkoll anke l-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija il-MAM Martin Balzan li kellu kliem qiebes kontra dan il-kuntratt oxxen li ffirma l-Gvern.